Is-summit bejn l-Unjoni Ewropea u t-Turkija dwar l-immigrazzjoni se jsir nhar il-Ħadd li ġej. Kien waqt il-Valletta Summit li tħabbar li kien se jsir dan is-summit u l-President tal-Kunsill Ewropew Donald Tusk ikkonferma d-data tas-summit tard it-tnejn filgħaxija. Permezz ta' tweet Tusk qal li jeħtieġ li jiżdiedu relazzjonijiet tal-Unjoni Ewropea ma' pajjiżi terzi biex ikun hemm iktar għażla ta' fejn jistgħu jintbagħtu l-immigranti. Tusk qal ukoll qed jikkonferma s-summit wara li tkellem mal-Prim Ministru tat-Turkija. It-Turkija qed tilqa' eluf kbar ta' refuġjati mis-Sirja iżda l-Unjoni Ewropea qed tipprova tasal għal ftehim dwar pjan propost mill-Kummissjoni Ewropea li jara l-ħlas ta' somma ta' 3 biljun euro lit-Turkija. Dan biex imbagħad dan pajjiż jiffaċilita li jintbagħtu lura r-refuġjati li jinsabu fl-Ewropa lejn il-pajjiżi tal-Lvant Nofsani. Iktar minn hekk l-Unjoni Ewropea ilha tipprova tagħmel ukoll pressjoni mat-Turkija biex tikkontrolla aħjar il-frontieri mal-Greċja minn fejn daħlu dawn l-immigranti. Il-Kummissjoni Ewropea mistennija wkoll toffri l-opportunità lit-Turkija li jissuktaw in-negozjati għas sħubija tagħha fl-Unjoni Ewropea wara li dawn id-diskussjonijiet ilhom żmien staġnati. Għalkemm l-aħħar rapport tal-Kummissjoni Ewropea dwar it-Turkija indika li l-pajjiż irid jindirizza bosta nuqqasijiet. Il-mexxejja Ewropej mistennija jiltaqgħu fi Brussell minkejja li l-kapitali Belġjana ilha minn nhar is-Sibt taħt theddida terroristika.